Huma jumejn importanti għal mexxejja Ewropej hekk kif fil-Kunsill Ewropew mistenni jintlaħaq bil dwar il-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea rigward il-kunflitt f'Gaza bl-appozz tal-komunikat uffiċjali jindika li l-Ewropa trid li jkun hemm pawża mill-ġlied sabiex tasal l-għajnuna umanitarja fiż-żona. Il-Partit Popolari Ewropew qed jinsisti li f'dan il-Kunsill jintbagħat messaġġ wieħed unit l-Ewropa tinsab maquda favur il-libertà. Qabel il-Kunsill Ewropew l-EPP laqqa summit li għalih kien hemm preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech bid-diskussjoni tiffoka wkoll fuq temi oħra bħall-immigrazzjoni, l-għoli tal-ħajja u s-saltna ta' dritt fil-pajjiżi Ewropej. Bla dubju, s-saltna ta' dritt tibqa' tema importanti ħafna f'diversi pajjiżi, hemm numru ta' pajjiżi li għandhom diffikultajiet f'dan is-sens. Malta mhux inqas minnhom u għalhekk tajjeb illi f'dan it-tip ta' fora meta jiltaqgħu il-mexxejja Ewropej jkun l-opportunità li anke nwassal l-opinjoni tal-Partit Nazzjonalista, il-politika tagħna u kif anki aħna nibqgħu niġġieldu anki f'pajjiżna għas-saltna ta' dritt għaliex tiddependi ħafna d-demokrazija mis-saltna ta' dritt, ir-rispett lejn il-ġudikatura, ir-rispett lejn l-istituzzjonijiet illi aħna nibqgħu ninsistu li jridu jkunu ħielsa biex jagħmlu xogħolhom f'pajjiż demokratiku modern. Għall-laqgħa tal-EPP attendew fost l-oħrajn il-President tal-Kummissjoni Ursula von der Leyen u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Jakkumpanja lil kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm is-Segretarju Internazzjonali Beppe Gallagher. Intant aktar tard Roberta Metsola fetħet il-Kunsill Ewropew fejn saħqet li l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea għandhom ir-responsabilità li jibqgħu maqudin biex tiġi evitata l-eskalazzjoni tal-gwerra fil-Lvant Nofsani. Il-President Metsola qalet li l-mexxejja tal-Unjoni Ewropea jridu jibqgħu jagħmlu dak kollu li jistgħu biex jipproteġu l-ħajjiet innoċenti u ssir ħidma biex jinħelsu l-ostaġġi u biex titwassal l-għajnuna umanitarja. Bil-Parlament Ewropew isejjaħ għal pawża umanitarja biex dan jintlaħaq. Fid-diskors tagħha Roberta Metsola fakret li l-Parlament laqa l-aħbar il-Kummissjoni Ewropea ittriplat l-għajnuna umanitarja. Il-President tal-Parlament Ewropew qalet li l-Ewropa għandha tkun lesta li timpenja ruħha biex jintlaħqu għanijiet aktar fit-tul favur paċi sostenibbli u dejjima u qalet l-Unjoni Ewropea għandha dmir li tqum l-okkażjoni u tagħti s-sem tagħha favur soluzzjoni ġusta ta' żewġ stati li tkun ekwa u ġusta.